19 ta' Jannar San Makarju l-Eġizzjan, eremita, miet għal-ħabta tas-sena 389. Dan il-qaddis jgħidulu wkoll l-anzjan biex jintgħażel minn Makarju tal-Ixandra għax-xeta ieħor li kien jgħix fl-istess żmien. Huwa kien l-organizzatur prinċipali tal-monaċi fl-art ramlija ta' Sketis fil-punent tan-Nil fejn mar jgħix meta kellu 30 sena. Hemmhekk huwa għadda 60 sena u kien imsemmi għal kontemplazzjoni, asċetiżmu u direzzjoni spiritwali. Huwa ġibed għal warajh ħafna dixxipli bħala eremiti. L-għajdut tiegħu kien jgħaddi minn fomm għal ieħor u ħafna minnu jinsab fil-ġabra li saret wara l-għajdut tal-padri. Kien tant stmat li diversi kitbiet, speċjalment pritki, bdew jinxterdu taħt ismu. Lil-żagħżugħ li ried jibda jgħix ħajja tajba qallu mur fiċ-ċimiterju u ċanfar lil-mejtin u mbagħad faħħarhom. Meta d-dixxiplu reġa' lura, Makarju staqsih xi tweġiba kellu mill-oqbra. Ebda tweġiba wieġbu dak, mela mur qallu Makarju u tallem tinġibitx la bit-tifħir u lanqas bit-tmaqdir. Il-patrijiet tal-monasteru Kopt ta' San Makarju fl-Eġittu isostnu li għandhom relikwi ta' San Ġwan il-Battista li jgħix ukoll fid-deżert f'talb, penitenza u istruzzjonijiet lin-nies li kienu jmorru għandu biex jitalmu. Għaliex bosta qaddisin għażlu d-deżert bħala post fejn wieħed jiltaqa' ma' Alla? Ħanieħdu l-eżempju ta' San Ġwan il-Battista. Meta dan kellu 30 sena, bħalma kienu jagħmlu s-saċerdoti u r-rejiet, Ġwanni kellu jilħaq assis tat-tempju bħal missieru Zakkarija. Imma huwa għażel li jitwarraq fid-deżert fil-post tat-talb sabiex iħejji t-triq ta' Ġesu. Leħen ta' wieħed jgħajjad fid-deżert wittu t-triq tal-mulej, Ġwanni 1 vers 23. Illum fid-deżert kbir tal-Ġudea u tal-Perea jeżisti l-ar tal-Battista li jingħad li kien jgħix fih Ġwanni fid-deżert. Makarju u ħafna oħrajn qablu u warajh fama ta' ħajja ta' qdussija kbira fid-deżert kienu jgħixu fil-faqar, fil-penitenza u fis-solitudni sabiex huma stess ikunu jistgħu jgħallmu dawn il-virtujiet lill-oħrajn. Fuq kollox id-deżert huwa l-post tar-riflessjoni u tal-kontemplazzjoni kif ukoll ta' preparazzjoni kif intuża minn Ġesu innifsu u anki minn San Pawl. Ġwanni jmur fid-deżert sabiex jippritka l-indiema tal-poplu ta' Alla u wara kien jagħmad il-poplu fix-xmara Ġordan. Il-ħajja axxetika u spiritwali ta' Ġwanni nebħet lil diversi missirijiet tal-Knisja, speċjalment il-missirijiet tad-deżert, sabiex jgħixu fid-deżert bħal San Anton Abbati u anki San Makarju. Id-deżert hu wkoll il-post tal-prova, tad-dbatijiet u taqtih il-qalb u jżomm il-bniedem indendel minn xaru, mitluf bejn sema u art. Il-kopor tad-deżert jidfen iċ-ċokon tal-bniedem, meta ma jitfnux letteralment waqt xi tempesta tar-ramel. Kull supervja timbela taħt il-ħakma tan-natura selvaġġa. Fid-deżert il-bniedem m'għandux għażla oħra ħlief li jdur lejn Alla. Imma Makarju u l-oħrajn marru fid-deżert fejn emnu li se jsibu l-inqas distrazzjoni possibbli biex ikunu jistgħu jgħixu ħajja ta' talb u b'konsegwenza ta' dan jagħmlu minn qalbhom oażi li tiffjorixxi mill-kuntatt kontinwu tagħhom ma' Alla fit-talb.
Il-problema li għandna llum fi żminijietna f'pajjiżna li nsibu teżert spiritwali fil-qlub ta' ħafna rġiel u nisa li jinsabu f'riskju kbir li jgħaddu ħajja mdejqa minħabba li mdawrin bi kwantità kbira ta' nies u oġġetti li jkunu xtraw, imma qalbhom deżert għax tinsab il-bogħod minn Alla, il-bogħod mill-lajn tal-ħajja. Id-dwejjaq li jħossu huma r-riżultat ta' nixfa spiritwali. Alla huwa bħal l-ilma tax-xita jew bħal tax-xmara li tnibbet u tkabbar kull forma ta' ħajja. Il-qrar dak li jżomm lil ruħna safja mingħajr il-ħurrieq u l-ħaxix ħażin tad-dnub. It-talb u l-fertilizzant tar-ruħ li b'effett tiegħu hija tissebbaħ fil-pratika tal-virtù. U l-Ewkaristija hija l-preżenza reali ta' Alla nnifsu li jiżra fina il-ħajja li tibqa' dejjem. Inti konxja tal-bżonn li ssaqqi lil ruħek bit-talb, bil-qrar u bit-tqarrbin biex tkun bħal oażi spiritwali għalik innifsek u għall-oħrajn u biex tibqa' tħaddar għall-eternità. Huwa b'dan biss li qalbek imbagħad tintela b'dik il-paċi li ħadd u xejn fid-dinja ma jista' jagħtik. Id-deżert u n-nies li għexu fih b'imħabba għal Alla jgħallmuna propju dan. Talba. U Alla missirna, inti tajt lil San Makarju l-Eġizzjan il-kuraġġ li jgħix f'ħajja ta' faqar u solitudni. Għamilt minnu organizzatur prinċipali ta' bosta monaċi biex permezz tiegħu ħafna oħrajn jgħixu b'dan il-mod mill-aktar qaddis. Inna nimitaw bħeġġa il-virtujiet tiegħu u nsegwu fuq il-passi tiegħu li huma il-passi tal-istess Sidna Ġesu Kristu. Amen.